il-podda numru 533 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-podda l-lum se nisimgħu mingħand il-kapitlu 13 fl-imkien mal-Ħuli, Amber u Mary Rose Malija, The Travelers u Robert G. U biex nibdew l-lum għandna B-Squeeze.
Mistake minn Biscuits laqana għal-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant numru 533 fis-sensiela tagħna. Dettalji u l-poddati l-oħra kollha bħal dejjem permezz ta' ToniSant.com, il-website personali tiegħi illi nsemmilkom anke aktar affarijiet dwar matul il-poddata tagħna llum. Imma ħalli allura ngħaddu mill-ewwel għat-tieni silta illi għandi għalikom hija ġdida tal-kapitlu 13, il-kollaborazzjoni tant mistennija tagħhom mal-Huli din isimha Tipprovax. Pass minn ġol-bib, infatti qaset nara waħseb wara kif sen kampa dan il-lejla non it-triq. Fittex fid-dizzjonarju zib li terminu ta' bżiq. Infatti l-security rajtu daqsi 3 darbiet. Talabni l-ID kardu d-lon kien dur biex nibla l-bib. U f'daqqa wahda kifet najdlek xejn. Skit, kem daħu it-fajliet, għax di-xjena ħallejt inni ħrim għal-bib. Ma nistax toqot naqra bil-kwiet. Imma naf li namel x'namel namlu għal-xejn. Ħajkolli nort ma drinkiħor nara l-ħin għaddej. Jista forsi xieħat jgħid li ħuli fiex ħinġejn. Għalix jimma dan il-bar business għalli għajjejt. Nistanejt li qed inħares fis inħares fil-ċats. Malli nazzar dan il-pass jevolvi f'kullax. Nistanejt li l-lum ħankun dan il-kaġun. Tejtax forsi xrotti zejjed qed inħoss li miġnun. Huli, kapitlu 13, intwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax, jekk tagħmilha ma terġax. Huli, kapitlu 13, intwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax, jekk tagħmilha ma terġax. Il-taxi waslitni eżatt qudiem il-bib. Ħanaraw x'inhu ġej illum ħriġt bla ħsieb. Malli dħalt mort mal-bar u lilhom rajt wettilhom x'għandna ħbib tiegħi kif intom orrajt. Mill-ewwel qaluli aħna ġol ħajt. Dawn ġabdew u jiena straight sal-baħ. Mill-ewwel intu ngħid u ma tantx inkwetajt. Dort fuq tal-bar u fl-ixkun ordnajt. Niżilna l-ewwel wieħed u t-tieni ġie ukoll. Mhux se nsuqu lura u l-għada maħni xogħol. Tazza wara l-oħra spiċċajna nirrepjaw xeba nies darumana. X'in indunaw li magħhom inaqdu il-Huli u l-kapitlu. Id-DJ tagħna l-mike u s-sound kompla jsir. Min jieħu ritratti minn in-ewwel xi shooter. L-effett beda jinħasta jiltni miexi fuq scooter. Huli, kapitlu 13, intwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax, jekk tagħmilha ma terġax. Huli, kapitlu 13, intwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax, jekk tagħmilha ma terġax. Wassanna biex naddu għall-axħar parti. Ir-rima tagħna l-arti u issa kxifna l-karti. Rimi bħal tagħna saru rari, issa skarsi bissa parti. Illi lilna sibna bil-qeda fuq xi erbanġli. Kull ma rridu nagħmlu biss li nifqgħu ix-xena. Mhux tab xejn ġewwa Malta meqjusin bħala l-krema. U ħriġt mit-tema qas biss intu ngħid. Sib bikompli biċċa int m'għandix dubju sib xi tajt. Fi kliem inħobb inkun metaforiku għax inġiblek l-istess tip ta' bus u nġibek alkoholiku. M'għandekx raġuni għal xi tixrob żejjed għax dawn l-10 snin li ġejjin fejn se tkun mejjed waqt li nibqa' niskopri nibqa' nofri dawn in-noti f'wiċċ il-ġenerazzjoni. Tixtiequx li tkunu floki ħajti niġri wara n-noti. Dan huwa hip hop Malti, amalgament speċjali ma' żewġ titfal bħal inqu bil-infakrukom li Huli, kapitlu 13, intwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax, jekk tagħmilha ma terġax. Huli, kapitlu 13, intwaqqafna ma tistax. Isma' minna tipprovax, jekk tagħmilha ma terġax. Provax hemmhekk mela mingħand il-kapitlu 13 flimkien mal-Huli. U kollaborazzjoni oħra illi tfaċċat fl-aħħar jiem hija bejn żewġ kantanti stabiliti ferm f'Malta. Waħda hija relattivament veterana u ma tux għaliha ċert jekk niddeskrivi anke b'dan il-mod, filwaqt li l-oħra hija relattivament ġdida għalkemm ilha fix-xena għal bosta snin issa wkoll. Qed nirreferi għal Mary Rose Mallija u Amber. Il-kanzunetta tagħhom jisimha Tifkiriet. Fejn nimxi fost it-tifkiriet għal min irrid jeżisti skiet. Jiena nimxi tul il-modijiet tal-sil.
ħbib li magħhom jinqsam ħafna ħsieb ta' dak li kien, ta' dak iż-żmien, ta' dal-memorji imblat. Rajtla ħarbit wifwit il-għasel, mitfuħi kantar il-assat, il-kanzunetti tal-passat. Osmin ħelu kif għandejt, mi jgħilħabtu l-umdukejt, fik dejjem sibt is-serħan, wissa jiena għadma bonda sibt ferħan, ferħan. Osmin ħelu jien ġejt dejt, l-ewwel fajra inħabejt, din il-qalb tal-kampanjon, tifkiriet eżist dejjem jien ser inġor, ser inġor. Inti djamant, inġdid fjamant, u fl-istess ħin għadi mirkant, memorji sbieħ ma jmutu qatt, dejjem xi għanja jew b'xi fatt sabiħ. Irkibt id-dajsa tal-Latini, u ċeklem jien kantajt, rajt ma rajtx u smajt ma smajtx. Osmin ħelu kif għaddejt, mi jgħilħabtu l-umdukejt, fik dejjem sibt is-serħan, wissa jiena għadma bonda sibt ferħan, ferħan. Osmin ħelu jiena ħdejt, l-ewwel fajra li nħabbejt, f'din il-qalb tal-kampanjon, tifkiriet eżist dejjem jien ser inżomm, ser inżomm. Mi fuq il-ponta witrumina, fil-pjazza tar-raħal jimmok, sirna fli int ma kellek xogħol. Għaddejt, mi jgħilħabtu l-umdukejt, fik dejjem sibt is-serħan, wissa jiena għadma konda sibt ferħan, ferħan. Osmin ħelu kif għaddejt, mi jgħilħabtu l-umdukejt, fik dejjem sibt is-serħan, wissa jiena għadma konda sibt ferħan, ferħan. Osmin ħelu jiena ħdejt, l-ewwel fajra li nħabbejt, f'din il-qalb tal-kampanjon, tifkiriet eżist dejjem jien ser inżomm, dejjem ser inżomm. Tifkiriet hemmhekk bil-vuċijiet ta' Amber u Mary Rose Mallija. Dettalji bħal dejjem permezz ta' dik il-website li semmejtilkom l-ewwel, jiġifieri ToniSant.com, u fil-verità norbtu wkoll dan kollu ma' l-M3P, il-Malta Music Memory Project mingħand il-Malta Media Memory Preservation fuq m3p.com.mt fejn sibu dak id-dettalji kollha li ngħidilkom li sibu permezz ta' ToniSant.com, normalment ikunu links għal din il-website tal-memorja u żamma ta' dak li għaddej bħalissa biex il-qoddim niftakru x'ikun ġara fil-passat. Il-grupp The Travelers għandhom waħda ġdida huma wkoll u sa ninkludu issa minn għand The Travelers sa nisimgħu Umani. كيف المهد الارض فوق dawn l-ilmijiet għaddew ix-xhur u għaddew il-jiem żamm dawn l-ibħra fost dal-ħafna nies fuq baħar blu vjaġġ bla qies ħassejt li ruħi tħallini ftit spiċċa d-dinja oħra fih tabib min-nar familti fost ħafna xkiel ħajja tal-għajnuna Umani flimkien Umani flimkien Umani flimkien
li ftiġ kont tagħmel int, kont tagħmel bħal sietna n-niet. Meta twelid ma kellix biex tfittxaw fartuħra ħabtu l-bliet. Dawn ġew minn fuq ma għaxu ma' nies, mhux ġew maqfula bħal xi qattil. Ġejtan biex nitla minn ħafna nkwiet għajat tal-għajnuna u ma niflimkien. Mela minant The Travelers. U permezz ta' dik il-website ToniSant.com li l-nsemmilkom matul il-poddata tal-lum kolla u mux biss tal-lum manka fis-sensiela kolla. Hemm mod ukoll mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi, jena nħeġġixkom tagħmlu kuntatt miegħi u nisma' minn għandkom b'mod regolari u pjaċir b'mod partikolari meta tixbdu l-attenzjoni għal xi ħaġa oħra li nkun nista' ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Hemm min jippreferi jsibni permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram jew anke l-YouTube fejn din il-poddata toħroġ il-verżjoni video tagħha. Insomma kif dejjem ngħidilkom huwa faċli ferm biex tagħmlu kuntatt miegħi anke jekk il-mod ippreferit tiegħi huwa permezz ta' ToniSant.com. Biex nagħlqu l-poddata tagħna llum għandna l-ġdida minn Robert G. Din jisimha I Can.